Mela, miegħi għandi l-Monsignor Viktor Grech u qed inkellmu dwar din il-white paper dwar il-kannabis. Imma kif nagħmel kif tippermettili f'kull programm, inkun nixtieq nikkummenta ftit anke jien, u jiena nixtieq nagħmel 3 kummenti fuq din il-biċċa xogħol. L-ewwel waħda hija illi nittama illi il-ħabsin illi hemm fil-ħabs minħabba illi nqabdu b'xi qasrija jew 2 u daw il-liġijiet ta' Malta tajjeb iwaħluhom ħafna ħabs, nittama li daw neħilsuhom għax issa hija qed ngħidu tajjeb hekk se tkun se tgħid il-liġi illi it's okay li jkollok il-qsari, ma dawk x'se nżommuhom jagħmlu l-ħabs. It-tieni osservazzjoni li nixtieq nagħmel hija illi qed niftaħru u mhux ħaġa ħażina li l-ħabs spiċċa issa mingħajr droga. Imma x'se jiġri fil-ħabs? Għaliex kif għandhom dritt ipejpu sigaretti daw? Għax ikollhom in-nervi jgħidu dan affarijiet u hekk għandu jkun forsi għandha. Allura daw se jibdew issa ipejpu l-ħaxixa. U t-tielet u l-iktar importanti għalija, issa se nispiċċaw tajjeb jew ħażin illi imħallef pereżempju jew maġistrat jista' jieħu ġojt 2 filgħodu, 3 u mbagħad imur biex jaqta' s-sentenzi. Jiġifieri se jkollna sitwazzjoni fejn il-maġistrat ikun għadu kif ħaġojnt jew 2 u jibgħat il-ħabs lil min pereżempju nqabad jixxi il-cocaine. U f'liema ħabs qed tibagħtuhom. Nafhem. Mons. Il-white paper tenfasizza ħafna illi it-tfal ma jistawx ikunu preżenti, ma jistawx jarawha dik tkun moħbija daw l-4 qsari, mhux ħaġa tajba dik. Ħanejdlek ara. Dil-white paper irdu roħduha fil-kuntest tal-familja Maltija għaliex daw iż-żgħażagħ 18 sena l fuq li qed jikkonsmaw il-kannabis qed jgħixu fil-familji l-biċċa kbira tagħhom. U aħna nafu li biċċa kbira tad-djar tagħna huma appartamenti llum il-ġurnata u mhux xi vilel bil-ġonna li jkollok fejn tagħmel dawn l-affarijiet. Jiġifieri immaġina appartament fejn għandek nies fuq xulxin, fejn għandek kmamar ma tantx tista' tissepara, fejn sa tpoġġi dawn il-pjanti biex it-tfal ma jarawhomx. Impossibbli. Impossibbli. Inti qed tihom il-faċilità li jagħmlu 4 pjanti u m'intix qed tikkonsidra l-fatt li ħafna żgħażagħ qed jgħixu ma' familja magħhudhom oħrajn li huma iżgħar minnhom ġo l-istess familja qed tifhem f'ambjent li jkun iktar xkejken u magħluq li hu diffiċli ħafna biex ittela daw il-pjanti. Dis toħloq ħafna problemi bejn miż-żewġin. Nagħtu każ l-om tikkonċedi li t-tifel li jagħmel 4 pjanti u l-missier ma jridx. Dan se jkun hemm konflitti bħal dawn. Jien ngħid li l-maġġoranza tal-ġenituri ma jkunux iridu li wliedhom jagħmlu pjanti fid-dar. Jien hekk il-feeling li għandi bħalissa. Naturalment issa tiġi l-idea għax jiena nafsa jiġri illi min ma jistax jikkultiva daw il-pjanti fid-dar, ikun hemm post fejn jista' jikkultivhom, jew imur għand ħabibu jikkultivhom għandu. Diġà qed tiċċirkola l-idea li jkun hawn social clubs fejn tmur toqgħod pejjeb ma' sħabek. Diġà magħhom inti skieku jkun hemm social clubs qegħdin għalihom jagħmlu huma. Jiena ma hekk issaqsini naqbilx ngħidlek le, ma naqbilx. Għaliex ma taqbilx ma' social? Ifhimni għaliex l-ewwel hekk għandek social club huwa post pubbliku. Jekk jiena qed nintaqa' anke ma' 6-8 oħra minn dak huwa post pubbliku sar, m'għadux post privat. Ġifieri diġà jmur kontra in-notion illi hemm fil-white paper stess, illi tgħidlek illi ma tistax tpejjef postijiet pubbliċi. Ġifieri daw wieħed irid joqgħod attent minnhom dawn l-affarijiet. Barra minn da ma ninsewx l-insistenza li ma jpejpux qudiem iż-żgħar il-minorenni edem għaliex fl-aħħar survey li saret fuq il-minorenni tfal taħt 18 sena, sirna nafu li f'Malta u 14% li jmissu droga.
14% minorenni. Tantu veru l-Caritas bħalma taf sa tiftaħ ċentru minn hawn ftit xhur oħra għal minorenni. U bħalissa għandna diġà 23 minorenni li qed jippreparaw irwieħhom biex jidħlu f'dan iċ-ċentru. U l-gvern min-naħa tiegħu tagħna somma sustanzjali ta' flus biex jgħinna ħalli niftħu dan iċ-ċentru. Allora x'qed jgħidu imma kif il-gvern qed jagħti l-flus biex jinfetaħ ċentru għal minorenni u fl-istess ħin qegħdin ngħidu intellaw il-kwota ta' kemm għandek ikollok possess ta' droga f'idejk minn 3.5 għal 7 plus il-pjanti. Jiena qrajt għal-white paper darba tnejtlieta biex nipprepara dal-programm. Ma fhimx eżatt. Min fej, forsi tista' tilluminana inti, min fej se jixtruha di? Dik oħra. Min fej kienu jixtruha qabel, min fej kienu jixtruha qabel. Għaliex daw hawn nies apposta biex ibijaw. U inti tkun taf ant minn għandek tmur. Inti li ġralek issa li l-market ollejtu. Għaliex qabel kien sa 3.5% jekk tinqabad possess ma tkunx penalizzat. U issa tela 7 plus il-pjanti. Ġifieri issa in-nies jistgħu jitħajru mhux bil-fors, ma jistgħu jitħajru li jikkonsmaw iktar. Għax għandhom ċans ikbar li jikkonsmaw mingħajr ma jkunu penalizzati. U allura id-demand sa tikber mhux tixkien. Għax hawn min qal id-demand sa tixkien. Id-demand hemm ċans li tikber. Għaliex jekk jiena nista' jkolli fil-possess tiegħi sa 7 grammi, ifisser li jiena rrid nipprovdi 7 grammi. Imma allura x'tissuġġerixxi li minn fejn tidhom iġibuha? Jekk mhux minn għandaw id-din. Issa diġà qed tiċċirkola l-idea li jkun hawn ħwienet apposta li jkollhom il-permessi li jistgħu jbiegħu d-droga. Di mhix qiegħda fil-white paper imma diġà qed tiċċirkola fl-ibħu. Taqbel ma' għax daw ħaġa ġib oħra. Infatti jiena inħoss li din il-white paper hija pass il-qudiem għal liberalizzazzjoni iktar miftuħa ta' droga. Jiena nara fiha daqsxejn dan il-periklu. Xi ċettajt ġifieri li mbagħad jibdew Li tista' tkun bib miftuħ biex il-qudiem, forsi mhux il-bot ħafna, il-liberalizzazzjoni ta' droga tkun iktar miftuħa. Mos, jiena ninkwieta illi jekk il-ħaxixa se nagħmlu għali tista' ikollok ammont u ma jġerx xejn. Dik oħra. Imma il-cocaine le. Mhux qed ngħaddu messaġġ, ġifiera hekk xejn naqbel ikunu kollha legali, għaliex mhux qed nagħtu l-messaġġ illi dina tajba fil-fatt tista' tagħmilha. Liż-żgħażagħ u l-itfal qed ngħid. U l-oħra ħażina, la issa ddeċidejna. It-tieni punt ma' dan huwa, jekk jien għandi dritt noqgħod id-dar impejja b'joint. Għaliex m'għandix dritt noqgħod id-dar ma nfix kerħad u nieħu linja kok. Ħanajdlek, dina hemm differenza. Il-cannabis hija ħaġa, il-kokaina hija ħaġa oħra. Kokaina hija droga psikoattiva. Fil-waqt illi il-cannabis tista' ssib psikoattiva jekk ikun hemm iktar minn 0.2 THC fiha. Pija hija leċita anki skont the European Court of Justice. Ġifieri dika fuq il-kokaina m'hemmx deċiżjoni, ma fuq il-cannabis hemm. Ngħiduha kif inhi. Ġifieri hemm daqsxejn distinzjoni bejniethom, però tentazzjoni tiġi. Għaliex ikun hawn min jgħidlek tajjeb, dawn jistgħu jkollhom 7 grammi u 4 pjanti fid-dar, fil-possess tagħhom mingħajr ma jeħlu. U jiena jekk ninqabad bil-kokaina nispiċċa penalizzat. Di ikun hemm, però m'aħniex qed tħattu fuq l-istess ħaġa, Ġifieri il-livelli huma differenti. Il-kokaina daħlet ħafna fil-pajjiż, kulħadd jaf. Nitkellmu fuq żewġ drogi differenti. Imma il-libertà tiegħi li nagħmel ħsara lil innifsi bil-ħaxixa għandha testendi
għal-libertà tiegħi li nieħu l-cocaine. Le, mhix l-istess. Allura mhux l-istess. Jiena inħoss li għandu jkun hemm distinzjoni. Fil-fatt hemm diġà distinzjoni. U anka hawn min jgħid illi il-ħaġa li tkun illegali tatik ċertu Dak veru. Dik qalu anki żgħażagħ tagħna. Iktar ma l-affarijiet ikunu illegali, iktar tkun tridhom. U allura Mons. Ma mbagħad il-bniedem taf kif inhu. Iktar ma tieħi iktar irid. Anki dik. Infatti fil-problema ta' droga jiena rajta f'dawn 42 sena ċar. Ħafna nies jibdew bħaġa żgħira. Imbagħad l-ewwel jibdew jaħduha darba fil-ġimgħa, fil-weekend, u mbagħad jibda joħodha kuljum, imbagħad jibda joħodha qabel ma jmur għax-xogħol, imbagħad jerġa' jieħu joint meta jiġi mix-xogħol, imbagħad jerġa' jieħu joint qabel ma jorqod flaxija. Hekk jibdew, il-natura tagħna hekk kita. Iktar mattija, iktar trid. Ġifieri irid ikollna kontroll fuq nafusna, hemm tidħol ir-responsabilità li ma nagħmilx ħsara lil innifsi. Aħna għamilna tant f'dil pandemija biex ma nagħmlux ħsara saħħitna għadna ġimgħat sħaħ fid-djar magħluqin, ma morrux għand xulxin, ma missux il-xulxin, ma nbussux il-xulxin, ma nanqux il-xulxin. Ara kemm sagrifiċċju sari, anki miż-żgħażagħ ma marrux flimkien biex jiċċelebraw, ara kemm kellhom ostakoli, ma setgħux imorru għall-isports, ara kemm sagrifiċċji għamilna għaliex imħossu li s-saħħa hija priorità, tiġi qabel kollox. Ara kemm flus intifqu dan iż-żmien. U mbagħad jiena saħħti narmija saħħti, dina kontradizzjoni. U tara inti bħala, għaxaw min jgħid li hija gateway drug, ġifieri li tibda bil-ħaxixa. Mhux kulħadd. Nagħmlu ħażin meta aħna niġġeneralizzaw. Ngħidu li jekk tibda sa tgħaddi għal drogi oħra. Kien hemm min beda irregola l-ħaġa, ma jesaġerax fiha u baqa' fuqha biss. Kien hemm oħrajn illi għaddew. Qedtlek 92% tar-residenti li għandna fil-5 djar bħalissa, 92% bdew bil-cannabis. Illum il-ġurnata ġew għandna għaliex inqabdu fuq drogi oħrajn iktar qawwija. Jien niftakar storja ta' mara illi ġiet għandi u qalet li illi kellha t-tifel illi dat-tifel kien bravu illi kien inġinier internazzjonali fuq ajruplani internazzjonali. U f'daqqa waħda dak iż-żmien il-gvern ħareġ regola li tgħid illi biex inti joħorġulek il-pass biex tidħol l-airport, fejn ovvjament da jmur jaħdem f'pajjiżi differenti, inkluż Malta, trid tippreżenta il-fedina penali, mhux il-kondotta ma l-fedina penali. Sa dan, meta kien żgħir, ta' kellu 16, kien tilef il-portmoni, ruħ tajba sabitulu, ħaditu l-assa, il-pulizija batu għalih biex jituħ il-portmoni, għallu da tijak, għallu iva. U kif ħadu għallu għax sibna, razina, sibna tal-kannabis, u għallu sa' arrestaw kissa fuq dat nitkelmu snin ilu, sawa, ħan arrestaw fuq di. U dan ġifieri kien se jneħħulu x-xogħol, ġifieri, għax ma setax jippreżenta għax dik kellu miktub fil-kondotta illi nqabad bil-ħaxixa. Ġitu ħażin dan telef il-portmoni. Niftakar kont mort ma tinsemmi apposta ċempilt kontu u kellimt il-Ministru dak iż-żmien Chris Said, qedlu ma dasa. Ma jista' u daħda bis-serjetà u qal le, u Alla jbierek illum ġifieri fjorixxa. Ġifieri in a way il-white paper f'da sens. Qed neħħi dal-periklu. Illi ma nispiċċawx. L-ewwel nett aħna il-dekriminalizzazzjoni għal possess personali jiena naqbel dejjem qbilt miegħu mhux issa, minn dejjem qbilt miegħu. U l-liġi li daħħalu. U bdejt naqbel miegħu qabel ma bdew joħorġin il-liġijiet u l-emendi tal-liġijiet. Għaliex dan meta għamilt l-ewwel dar jien fl-aħħar ta' tmeninijiet, ġifieri
Altru li nemmen. Mons bil-forsi temmen. Dak iż-żmien kien hemm il-partiti jiġġieldu biex iġibu l-voti, di l-verità. U jqogħdu jgħidu gwerra kontra droga, u l-gwerra kontra droga biex impressjonawna biex nivvutawlu. Żiedu l-pieni b'mod allarmanti x'ħadna Mons billi tfajnihom il-ħabs. Iktar nies jieħdu droga. L-unika ħaġa li naqset l-età ta' tfal li jieħdu droga dik il-verità. Falliment totali, il-ħabs. Guido De Marco, meta kien president, ġo Xarabank kien qal ħadd l-ebda persuna illi tieħu droga m'għandha tispiċċa l-ħabs. L-ebda persuna. U inti kontettajt l-istess. Basta ma jkunx jitraffika fl-istess ħin. Għax imbagħad ikun hemm min jitraffika barra li jieħu. Ekku. U hemm min jitraffika u ma jieħux. Jiena dika l-iktar li timpressjonani wkoll. Id-direttur tal-Caritas jgħid il-prezz se nħallsuh. Il-prezz ta' din il-white paper se jħallsuh iż-żgħażagħ li għalihom se tkun iktar faċli jużaw dawk li jispiċċaw dipendenti fuqha u b'sintomi mentali, il-familja titfa' fi sqaq minħabba l-użu. Naf li hemm interessi kummerċjali wkoll li jimbuttaw għal aktar legalizzazzjoni. U l-interess ta' wliedna x'tikkummenta fuq dan? Fimni, jista' jiġri hekk. Jiena li tinkwetani kif sa jsir l-infurzar tal-liġi. Aħna Malta dejjem konna dajfa fejn jiġi l-infurzar tal-liġi. U nifhem li qegħdin nabbu żejjed lill-pulizija u l-armata għax dejjem impoġġulhom fuq spallejhom affarijiet oħra li jridu jagħmlu. Imma kif se tinforza l-liġi pereżempju fejn jidħlu ħaddiema, is-security fuq il-post tax-xogħol. Immaġina tkun qed tħaddem parti ta' nies inti u ma tafx minnhom min filgħodu daħallek imdamdam. Għaliex joint, 2, 3 qabel ma ġie, inti ma tkunx taf, anki dik se jkun diffiċli ħafna biex tinforza l-liġi. Bħalma se jkun diffiċli ħafna biex tinforza l-liġi fejn jidħlu l-pjanti. Għaliex il-pjanti hemm threshold ta' perċentwal ta' THC li jrid ikun fihom, hekk jaqbeż dak il-perċentwal isiru projbiti. Ġifieri da min se jagħmilhom dawn l-investigazzjonijiet fuq il-pjanti? Hemm ħafna affarijiet xi tgħid. Meta ntqajna semmejt li meta tqajt ma' dawn residenti, storja ta' dik il-mara, ta' dik it-tfajla li qaltlek il-familja tagħha dwar il-familja tagħha. Il-familja tagħha ħanejdlek dak li qedtilkom li tikkonsidra dejjem il-medical history tal-familja. Għalt li jiena mara miż-żewġa, all right? Kienet weħlet il-ħabs ukoll fuq hekk. Qed tagħmel programm bħalissa għandha ġuvni tifel tagħha. Għalt li jien trabbejt familja fejn missieri u ommi kienu jieħdu droga. Kellha ħuha jieħu droga wkoll, allura naturalment imxiet b'xi mod magħhom. Jew ġiet influenzata mill-ambjent tad-dar, l-ambjent tal-familja importanti ħafna. Għalt li però, għalt li kun tifel tiegħi kellu jiġi għandi llum u jgħid li jrid jieħu droga jew daħħal pjanta ġoddar, sa noġġezzjona. Nirringrazzja l-Alla għalt li għandi tifel li qatt ma misma droga. Ġifieri minkejja li da ġej minn din il-familja kollha, da tifel ħareġ il-kulturali tagħhom. Imma għandha raġun tgħidli hekk. Għaliex dina mixofa kif sa nħalli l-ibni jidħol ġoddar bil-pjanti tal-kannabis meta nafs jien mixi għaddejt. Mons, inti meta bdejt, kont teddida għal daw il-pushers li kienu qed jagħmlu u għadhom jagħmlu il-belli euro llum dak iż-żmien il-belli liri u kienu anke qeddewk illi joqtluk. X'kien ġar eżatt? Fimni, dana taf inti jiena kont l-ewwel vuċi Malta li bdejt nitħaddet fl-aħħar tas-sebgħinijiet u mbagħad mhux bdejt nitħaddet biss. Fit-tmeninijiet bdejt niftaħ iċ-ċentri ta' reabilitazzjoni
kelli program fuq ir-Radio Malta darba fil-ġimgħa, kont nitħaddet fuq hekk. In-nies kunu jsaqsuni l-mistoqsijiet, jien kont iwieġibhom. Naturalment kien hemm nies li għandhom dan ix-xogħol f'idejhom qed jaqilgħu l-flus minn fuq id-droga, minn fuq in-nies li ma ħadux gost bija. Rawni vuċi li sat ħawadhom. Allura bdew jibatlu l-ittri mhumiex iffirmati, ġifieri anonimi. Imma kien hemm ittri anki b'sin ħafna fejn iddewni li joqtluni, ġifieri. Mela. Meta fuq ir-radio ħanalqu bdi fakkartni f'ommi, illum għandha d-demenzja, illi kienet tisimak b'mod reliġjuż, u kienet tajt jiena Dun Viktor vera joġobni għax vera jagħmel problemi sbieħ. Għax inti anke l-problemi. Kien jirnexxilek b'xi mod tagħmilhom sbieħ, probabbli bir-risposta li kont tagħti. Mons, jiena nixtieq nirringrazzjak, mhux għax ġejtaw. Nirringrazzja lilek. Nirringrazzjak għax-xogħol enormi, kbir ta' dedikazzjoni illi għamilt favur is-soċjetà Maltija. Grazzi ħafna. Grazzi inti. Ja, għala 7 grammi, ġiri għalix mux 5, għalix mux 6. Jien ngħidlek il-pusher vera tieħu pjaċir b'dil-white paper. Ġifieri qed ngħidu l-tfal, ma jistgħux jitilgħu fuq il-bejt. Jista' jkollok maġistrat jew mħallef illi jiżiraw il-pjant id-dar mhux hekk. Il-white paper tal-ħaxixa. Niċċelenġjaw lil min kitibha dal-waqt.